Il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi u kunsill bit-tmexxija tajba u li ġab riżultati pożittivi fil-lokalità. Għal dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u għatlaqa li sar ftit tal-jimilu fil-każin tal-partit fi Pjazza San Nikola u qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem stinka fis-Siġġiewi biex ħares l-ambjent u investa fil-lokalità. Ħeġġeġ lil pubbliku ta' Siġġiewi biex jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tas-Sibt li ġej. Elik Sabiela, l-kandidat ġdid ta' Siġġiewi qal li hu qed jaħdem biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' jmexxi r-raħal sabiħ ta' Siġġiewi. Il-Viċi Sindku Julian Borg elenka l-esperjenzi, il-ħidma u riżultati tal-Kunsill Lokali matul din il-leġislatura. Il-kandidat Francin Farrugia tkellmet dwar ir-rwol importanti taż-żgħażagħ fil-Kunsill Lokali. Il-Kunsillier Gillian Farrugia Paċ elenkat il-ħidma tagħha fil-Kunsill fil-qasam tal-anzjani u l-edukazzjoni. Il-kandidat ġdid Joseph Grima Delija tkellem dwar diversi oqsma li hu determinat jaħdem fihom fosthom sfidi ambjentali u aċċessibilità. Is-Sindku ta' Siġġiewi Alessia Bsejla Żammit qalet li fl-aħħar xarejn il-Kunsill Lokali se jkun ġab 1,200,000 euro ta' fondi għal 10 proġetti li jridu jitwettqu fl-ewwel sentejn tal-leġislatura li jmiss. Qalet li l-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi immexxi mill-Partit Nazzjonalista u kunsill li jaħdem u għalhekk ħeġġet biex is-Siġġiewin joħorġu jivvutaw u jivvutaw għall-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti kien hemm ukoll l-ex Speaker u ex Ministru Luis Gallia li tkellem dwar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi matul is-snin. U ħeġġeġ li s-Siġġiewin jagħmlu għażliet għaqlija u jivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Enfasizza li jidher biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta tim ta' kandidati kapaċi b'esperjenza u b'enerġija li żgur tissarraf f'aktar riżultati. Id-deputati Rajin Kallus u Teris Komodini Kakija faħru l-ħidma tal-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi u ħeġġew li Siġġiewin biex jivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista.